Il-ħrejjef imma ħanitkellmu issa ma' Manuel Magri, ċowe ma' n-nies li studjaw il-Manuel Magri, għaliex għandi lil Christabel Caruana u lil Jolene Spiteri Colombo illi nsabu hawnhekk u kważi il-Manuel Magri saru jafuh minn barra u minn ġewwa kif ngħidu aħna, kif intom qabel xejn. Tajjeb, grazzi. Meta nitkellmu fuq il-ħrejjef, ħrafa x'inhi eżatt? Mela, bażikament ħrafa hija storja li kienet tiġi rrakkontata minn żmien li tista' tgħid ma kinux jikdbu u kienu litterati. Sewwa. Allura kienu jivvintaw din l-istorja biskop biex ovvjament jagħtu gost u fl-istess ħin jgħaddu messaġġ tal-ima kemm lill-udjenza ta' adulti kif ukoll tfal żgħar. Ġifieri bażikament ma kienx tissepara l-udjenza. Illum il-ġurnata nassoċjaw iktar ma' dinja ta' tfal. Qabel ma kienx. Ġifri qabel il-ħrafa Jolene ma kienx biss immirata għat-tfal? Le, għax inti il-ħrafa l-għana u l-għani taħħa kien li jgħallem lill-poplu litterat. L-unika source li il-poplu kien jifhem il-valuri kif għandu jażel it-tajjeb minn ħażin kien permezz tal-ħrejjef. Il-ħrejjef li kienu minsuġa mill-karattri li mhux karattri fittizji, però jekk wieħed janalizza l-karattru jinduna, l-karattru huwa parti minna għax pereżempju jkollok karattru li jirrappreżenta pereżempju l-ħażin. Tajjeb li l-ħrafa xi narawha kulħadd jassoċja il-tajjeb kontra l-ħażin. Hemm il-viljak u hemm l-eroj. Eżatti. Issa imma fil-viljak hemm kwalità. Jekk tista' tgħidilha kwalità li l-bniedem għandu. Huma karatteristiċi li aħna mingħajr ma rridu jissimbolizzaw pjuttost. U dak huwa mill-attitudni. Il-ħrafa hija rakkont jekk morru għal biex nużaw termini letterarji huwa rakkont allegoriku li taħdem fuq li hija l-allegorija mija xejn jekk forsi taħsibha li xi kbira. Il-kelma allegorija Fisser meta kunċett astrat pereżempju aħna ma nistgħux ngħidu naraw ir-reba pereżempju, imma r-reba juża karattru pereżempju fil-ħrafa l-ħrafa tax-xhur fejn ikun hemm karattru li mhux tal-li u senjur, jrid iktar. Allura hemmhekk qed naraw ir-reba f'dal-karattru. Dik hija l-allegorija hija xi ħaġa astratta tingħatalu forma konkreta fil-karattru. Mill-banda l-oħra imma ħafna jitgerfxu bej ħrafa, leġġenda, pereżempju, u hawn min jgħid isma' dawn mhux l-istess. Ħrafa u leġġenda mhux l-istess daw. Le, mhumiex l-istess. Mhumiex l-istess, għax fil-verità leġġenda għandha l-fatti storiċi tinkludi fiha, mentri ħrafa iktar qed turi storja fantastika, fil-fatti hemm l-element maġiku fiha. Għal fatt li turi xi ħaġa fittizja. Xi ħaġa mhix reali. Leġġenda għandha ftit fatti kif ukoll titlaħħam ftit bl-istorja. Ġifieri jekk immorru fuq letteratura popolarissima. Alice in Wonderland, per eżempju, dik hemmhekk hija ħrafa. Le? Hija eżatt. Imma għax hemm ħafna ħrejjef li huma Ewropew li ġew influenzati wkoll il-ħrejjef Maltin minnhom, pereżempju bħal Cinderella, l-istorja ta' Cinderella. Dik hemm ħrafa Maltija li sa tibbaża fuq l-istorja tagħha, iżda mbagħad ovvjament peress li kien bir-rakkont bla ma trid l-istorja ikollha verżjoni għalija. Fil-fatti anke stajna naraw li ħafna mill-ħrejjef kellhom diversi versi tagħhom. U il-fatt li vera l-leġġenda aktar marbuta mal-istorja tal-pajjiż, però l-ħrafa għandha naqra x'taqsam ukoll. Soċjali normalment? Soċjali, eżatti wkoll, għax inti ma tistax lill-poplu taddilu rakkont li ma jistax jirrelata miegħu għax il-ħrafa kienet il-poplu litterat kien ħares li l-ħrafa u kien jaraħ bħala tama li forsi jisma' pereżempju fil-ħrafa għandek il-fqir li ma' żmien mbagħad permezz dejjem mara l-aħjar. Mara l-aħjar. Jien nafet iġuni ħrejjef oħrajn ġo moħħi bħal tal-fenek u l-fekruna.
Eżatt, eżatt, marru fuq Eżopu, illi jekk inti għandek il-xaħad batu ta' jien, eccetera, dan xort għandu tama. Eżatt. Kien jiena kif narom jiena, però rrid nisma' mhux biss l-opinjoni tagħkom, manka l-istudju tagħkom ukoll. Narom illi il-mexxejja tal-pajjiż u min kien joħloqhom kien jieħu pjaċir li għaljena mis-sitwazzjoni u jagħti tama biex il-poplu kien jibqa' f'dak li kien u ma jagħmilx il-qabża l-qudiem minkejja li jagħti ċertu tagħlim. U qed il-ħrafa b'xi mod qed tgħaddilek it-talima b'mod indirett. Issa jekk inti rnexxielek it-talima toħodha, il-messaġġ tiksbu, inti wis probabbli l-iktar li kienu jifmu il-ħsieb warajja kienu n-nies l-iktar li kienu litterati. Eżatti. L-oħrajn kienu iktar jew jitquha jew inkella jirrakkontaw biex imlew il-ħin, però s-sinifikat tagħha xkultant jitqu bihom infushom ma xi huma il-rappreżentazzjoni tagħhom stess. Fil-fatt biex inkompli ma' Kristabel, stajt naraw kolli inti fl-istorja, speċjalment kemm it-tfal u kif ukoll kbar, jekk ikun hemm pereżempju xi ħaġa li mhix tas-soltu, iktar tiġbdilhom l-attenzjoni għaliha, għalhekk qisu stajt nara wkoll element maġiku kemm kien importanti biex jgħaddu t-talima minnha. Allura dik ukoll apparti tkun divertenti għax inti xi ħaġa li mhux se ssir fil-ħajja naturali, xi ħaġa hija impossibbli. Il-fantażija li dejjem ġibdet in-nies. Eżatt, u fl-istess waqt hija xi ħaġa li hija bħala xewqa tal-bniedem, xi ħaġa li jixtieq jakkwista. Fil-fatt il-ħrafa hija bbażata fuq avventura. Li jkun hemm protagonist, il-karattru ewlieni, ħajitlaq fuq vjaġġ biex jipprova jakkwista jew xi premju, li ġeneralment jew pereżempju jkun fqir. U ovvjament mbagħad lejn l-aħħar jispiċċa jiġi premjat billi jkun iżewweġ il-bint is-sultan. Pereżempju. Allura hemm qed jolli l-livell. Allura minn dik it-tagħliema x'qegħdin naraw. Apparti li qegħdin naraw li għamel akkosta kollox l-sfidi xorta waħda u irnexxielu ħar riskju tista' tgħid, irnexxielu kien avventurus u fl-istess waqt ġie premjat ukoll. Allura, min tant kittieba għalfejn Manuel Magri? Manuel Magri huwa l-ewwel. X'affaxxinakom fih dan raġel? Bażikament huwa l-ewwel folklorist Malti u kien ta' kontribut ukoll biex jiġbor il-ħrejjef Maltin. Allura nistgħu ngħidu li kienet ukoll ġabra li bija nistgħu naraw ukoll minn fejn tista' tgħid oriġinaw issawru l-ħrejjef Maltin. Jiġifieri hu kien illi beda mhux u li ħareġ bihom, li beda jiġbor il-ħrejjef Maltin jew inkella ħrejjef barranin maqlubin għal Maltin. Le, Maltin. Il-ħrejjef kif nafu peress li kienu jingħadu fi żmien fejn il-poplu kien illitterat kif edna u intirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra sewwa. Kemm imbagħad kellna lil Patri Manuel Magri li kien fost wieħed mill-folkloristi li ġabar u kiteb dawn il-ħrejjef. Mela, ħanamlu proċess issa intom studjajtuh, ma ħna nippruvaw ndaħluh konċis kemm jista' jkun. U ħanitilqu fuq meta wieħed jgħid ħrafa, x'jagħmel ħrafa? U il-ħrejjef illi ġabar Manuel Magri kif nistgħu nħarsu lihom. U allura naf li ġibtunna wkoll linja gwida xi sawwar ħrafa. Fidejkom imma biex tispjegawli. Mela. X'irid ikollok biex tagħmel ħrafa tajba? U n-nies jemnuk u aktar milli jemnuk jibqgħu jgħiduha. Mela, ovvjament tkun sempliċi għal inti tiġbed l-attenzjoni tal-udjenza. Ma tix tkun ħafna f'dettall għal fatt li ġeneralment il-ħrejjef ikollhom karattri ċatti ngħidulhom. Dawn il-karattri ċatti jkunu faċli biex tiddentifikhom. Pereżempju l-protagonist ikun il-karattru ewlieni l-iktar li ħajjidher. Sewwa. Il-viljak huwa l-karattru ħażin. Allura faċli għad tidentifikah. Ħajkun hemm ukoll il-xieħ ngħidulu. Ix-xieħ huwa dak li ħajati l-erf fil-intelligenza. Ħajati talima. Eżatt. U li ħajjejn ukoll il-protagonista biex jirnexxi fl-avventura tiegħu.
Ovvjament iridu jkunu rappreżentattivi, ġifri palmadna u identifikabbli u Eżatti, u il-karattri fil-ħrejjef ħafna drabi ma jkollhomx żvilupp. Ġifri dejjem jibqgħu kif Jibqgħu huma. l-istess, jekk tara karattru fil-bidu tal-ħrafa u lejn l-aħħar, ftit li xejn li jagħmel xi żvilupp. Ħlief il-protagonist. Li fil-protagonist, imma xorta jibqa' tajjeb, xorta qed jirrappreżenta tajjeb, xorta qed jirrappreżenta pereżempju l-kuraġġ. Per eżempju forsi li jkun hemm xi tibdil ikun temporanju, fil-każ per eżempju jkun hemm il-viljak li hu xi dera sabiħa li tkun momentarjament din id-dera, imma mbagħad fl-aħħar mill-ħaxru tarġa' jikseb dik id-dera kera li tarfu li wieħed jaraf li huwa l-ħażin. Għax il-ħrafa dik li, il-ħrafa parti li qed jirrappreżenta xi kwalità. Xi kultant, per eżempju, li tajjeb ħatatih l-isbaħ kwalitajiet u anka iż-żejnu b'mod fiżiku. Ħafna drabi, anka per eżempju il-prinċipessa dejjem sabiħa tidher, ara mbagħad seta' jkun hemm il-viljak. Il-viljak ħaġa tal-għaġeb dejjem ikrah, dera mostruża, kattiv. Il-kattiverja tiegħu tispikka wkoll fid-dera ta' barra. Issa, dawn il-fattizzi normalment nikreawhom f'moħħna. Imma mbagħad kif nafu diversi kodba meta bdew imbagħad jiġi pubblikat il-ktieb eċetera, wieħed jagħmel xi illustrazzjoni tagħhom. Imma il-fiżiku kemm importanti fil-ħrafa? huwa importanti ħafna biex tidentifikhom l-udjenza tidentifika biex inti tifhem l-istorja biex tkun taf minnu t-tajjeb, minnu l-ħażin fl-istorja. Ħaġa li ma semmejniex ukoll hija li l-ħrafa irid ikollha struttura. Timxi b'mod kronoloġiku. Dejjem jiġifieri nħarsu lejn il-ħrejjef jekk nagħmlu ġabra ta' ħrejjef għandha struttura. Eżatt, li ovvjament jissejjaħ bħala vjaġġ aħna stajna naraw di. Il-vjaġġ huwa fiżiku, jiġifieri tista' tidentifikah b'mod faċli, tista' tgħid jibda billi l-eroj ikun jgħat fil-villaġġ tiegħu u jkun qed jagħmel il-ħsieb biex jibda l-avventura tiegħu. Jitlaq mir-raħal, ġifieri jitlaq mill-familja tiegħu biex jakkwista. Dejjem għandna din l-avventura, ġifieri dejjem għandek narrattiva fiha. Eżatt. U mbagħad qabel ma tibda l-avventura proprja tiegħu jiltaqa' ma' karattru ieħor. Dan il-karattru ġeneralment jew ikun ix-xieħ li għadna jew inkella jkunu ajjutanti. Ajjutanti huma dawk il-karattri li jkunu il-helper, jgħinuh biex jasal għall-lan tiegħu. Issa, da jistgħu jkunu jew l-istess karattru jew nkella żewġ karattri differenti, ix-xieħ jew l-ajjutant. U mbagħad minn hemm kif jiltaqa' miegħu wara jista' jibda tfittxija proprja. Għaliex meta jiltaqa' magħhom isir jaf l-sfidi propja li jaħbat magħhom matul l-avventura. Allura minn hemm apparti li jiltaqa' ma' nies ġodda, jibda jkun isir jaf x'għandu jagħmel biex jeleb l-sfidi. U l-sfidi ħafna drabi tidher fil-viljak, fil-ħażin, pereżempju. Normalment ikun manipolatur. Eżatti. U joħloq dawn il-sfidi. U mbagħad ovvjament wara jkun hemm il-viljak wara l-isfidi żgħar. Mbagħad jkun hemm il-laqgħa proprja tiegħu mal-eroj u l-viljak, ġifieri l-eroj protagonista biex niftehmu. Sakemm wara ġeneralment il-ħrafa tasal fit-tmiem fej l-eroj jakkwista dak li dejjem. Dak li dejjem. Ħanerġgħu naraw mill-ġdid il-milja ta' żmien illi konna din naraw. Il-laqgħa mal-viljak u mbagħad l-eżitu tal-vjaġġ l-eroj li jirnexxi dejjem din. Però ma nafx f'liema ħanagħmel sink u iddaħħal il-maġija fiha. Jiġifieri b'xi mod jew ieħor jew il-viljak jagħmel xi magħmul, jew inkella jagħmel xi sitwazzjoni oħra. Jew xi wieda, jew ħaġa oħra, dejjem hemm xi forma ta' maġija fiha. Jew għat-tajjeb jew inkella l-ħażin. U fejn tidħol dik ħafna drabi? Issa ġeneralment din tidher fil-vjaġġ temporanju. Ġifieri tkun bażikament il-maġija kollha tista' tiddetermina ruħha fil-laqgħa bejn l-eroj u x-xieħ. Għaliex hemmhekk l-eroj filli ma jkun jaf xejn
dan ma jkunx jaff ma xiex ħajabbat għaw jaffaċċja qudiemu filli hawnhekk isir jaf kollox l-informazzjoni kollha u jingħata wkoll għodda oġġetti inanimati. Sab oġġetti inanimati jfisser pereżempju kien hemm xi ħrejjef fejn jingħataw 3 ġewża lewża u qasna. Li meta jiftaħhom u jrid jiftaħhom f'ħin u żmien partikolari waqt xi sfida li meta jiftaħhom flok isib il-ġewża isib libsa mill-isbaħ. U di tkun bżonn juża propju għall-isfida li jkun qiegħed fiha. Ġifieri minn hemm inkunu qegħdin naraw bil-mod qed tingħata ħil ta' x'ħajsir iktar il-qudiem. Le, mingħajr ma trid l-udjenza jew l-arrej fil-Kastana l-arrej qabel ma kienux jarawhom kienet l-udjenza. Ħadd tkun qiegħda tidentifika lilha nnifisha ma' dawn l-oġġetti wkoll għax huma oġġetti ta' kuljum. Imma mill-banda l-oħra mingħajr ma trid iżommok fuq ix-xwiek biex tara x'se jiġri. U dal-proċess dejjem rajtuh. Ħafna drabi għalkemm forsi pereżempju għandna dinjiet differenti, mhux dejjem ħajkun hemm fejn l-eroj, il-protagonist ħajkollu jmur pereżempju fid-dinja ta' taħt. Imma ħafna drabi xorta jkun hemm dik jekk ma jkunx hemm dinjiet differenti, jkun hemm pereżempju villaġġi remoti fejn hemmhekk ħafna drabi tidher tagħti atmosfera oskura ta' periklu fejn hu jrid jaffaċċja ċertu aspetti u kreaturi li forsi mhumiex imdorri fihom fejn li imma hu kien ikun jafhom permezz ta' l-ajutanti. L-ajutanti kif edna li x-xieħ, per għanna li x-xieħ għanna l-annimali li jistaw jkunu koll ajutanti li dejjem qegħdin jisom qed juruh il-futur x'ħajjiġri biex jkun jisu. U dan ix-xieħ biex nsejħulu hekk ta' mu dawla ajutanti. Dal-vjaġġ ħafna drabi temporanju jidħlu fihom. Importanti ħafna huma. Kif qed naraw hawnhekk, kien nispjegawhom ftit dawn il-punti li għandna hawnhekk. Mela, il-laqa tal-xieħ u l-ajutanti ġeneralment tidher fil-bidu tal-ħrafa, fil-bidu tal-avventura tiegħu. U minn hemm kif għadna wkoll jidher l-element maġiku għaliex kif għadna jingħata kollox lill-karattru dak l-għodda meħtieġa li għandu bżonn. Issa minn hemm nistgħu naraw li minkejja li l-ħrafa timxi fuq struttura, xorta waħda b'xi mod l-udjenza tista' tieħu ħjiel ta' fej kif tista' tiżvolġi. Eżatt, ta' tbassir għal fatt li x-xieħed jgħidlu minn qabel kif ħadd tkun. U ġeneralment fil-ħrejjef Maltin dak kollu li jingħad isseħ verament kollox. Jiġifieri dax-xieħ li wedek iwettqu dax-xieħ. Eżatt ekku. Issa mbagħad jista' jagħti l-każ ukoll li b'dan il-mod il-fatt li x-xieħ qed jagħtik l-informazzjoni ta' kif għandu jgħaddi qed jagħtik ħiel ukoll li dan diġà kellu esperjenza, diġà forsi għadda minna hu. U forsi ma rnexxilux. Kellu l-odda biżejjed iżda meta wasal għal laqgħa tal-viljak, forsi ma rnexxilux jasalu għat-tmiem. Allura tjejn lill-protagonista biex jilħaqu t-tmiem. Sewa, naf li għandkom ukoll xi punti oħrajn li xtaqtu taqsmuhom magħna, u allura ma rridx nitlef il-ħin u ngħaddu għal vjaġġ psikoloġiku. Il-vjaġġ psikoloġiku huwa tal-protagonist jew inkella ta' min qed jirċievi. Il-vjaġġ psikoloġiku ħafna drabi huwa assoċjat mal-eroj għalkemm aħna għadna li huma karattri ċatti u li ħafna drabi kif edna karattru fil-bidu tal-ħrafa u fit-tmiem tal-ħrafa huma l-istess, kif qed li inti ma jkollux inqas żvilupp, ikun hemm żvilupp. U żvilupp psikoloġiku permezz tal-laqat li jkollu kemm mal-ajutanti, kemm fil-bidu ta' tfittxija f'dinjiet differenti. U l-eroj jgħat jimmatura, jgħat jizviluppa allura b'dan il-mod, allura hu jkun jaf iktar kif għandu jaġixxi. Biex hemm mbagħad isir komplet, mhux talli l-eroj isib jilħaq fejn għandu jilħaq, isib l-prinċipessa mhux biss dak il-vjaġġ. Imma jsib lilu nnifsu. Hemm vjaġġ intellettwali wkoll. Eżatti. Ġifieri li inti permezz ta' tbatija tal-ħajja li qed jirnexxilek
taqlef il-daw l-sfidi u tirbaħ fuq daw l-sfidi, inti wkoll psikoloġikament qed issir iktar b'saħħtek. U dan il-vjaġġ psikoloġiku tal-eroj jista' jaffettwa wkoll l-udjenza. Għax kif jgħaddi il-vjaġġ li jgħaddi minnu l-eroj, wieħed jista' jassoċja ruħu ma' dak li jgħaddi minnu il-bniedem ta' kuljum. Ħajiltaqa' ma' affarijiet, ma' ostakli, ħajiltaqa' ma' nies li jgħinu, għax mill-aħħar forsi jasal għall-lan tiegħu. Fil-każ tiegħek, Christabel, minn daw il-ħrejjef kollha illi studjajt l-iktar għax diffiċli ngħidlek l-iktar waħda, nkun qed inkun vera antipat, l-iktar tnejn li jogħġbuk. Jiena jogħġbuni. Pereżempju, waħda tiġini f'moħħi is-seba' tronġiet mawija ġbitni ħafna, però jiena jogħġobni l-karattru tal-ġigant, u l-karattru tal-ġigant. Issibu iktar minn. Eżatt, ma tistax taqbel għax ħafna drabi l-aspetti tiegħu u l-kwalitajiet tiegħu jidhru ħafna, jidhru simili fl-istess ħrafa. U allura suġġeriment tal-ħrafa oħra biex it-telespettaturi tiegħi jsibu x'jaqraw? Għandna pereżempju l-ġgant Golija li ħafna forsi jassoċjaw mal-ġgant u l-iskarpan. Fejn hemmhekk għandna l-oppost fejn il-ġgant li jidher kbir u b'saħħtu u ħadd ma jista' jerbaħlu, ma fl-aħħar mill-aħħar il-kobor tiegħu huwa xejn għax iċ-ċkunija tal-eroj jirnexxielu tirbaħlu dan. Allura hemmhekk għandna l-opposti bejn il-kobor intellettwali u l-kobor fiżiku li ħafna drabi l-kobor intellettwali jirbaħ fuq dak fiżiku. U minn naħa tiegħek Jolene? Fimni, hemm ħafna, ma li toġobni wkoll il-ħrafa s-siġra li bażikament din tkun is-siġra li minna il-xieħ sa tajt jiddereġi l-eroj, ikunu tlet aħwa imma li żar minnhom ikun l-eroj, ġifieri li jirnexxielu għax ikun qalbu tajba u għax ikun qalbu tajba jippremja billi imimur jagħti daqqa t-sok ma' siġra, ikollu rixa, jagħti daqqa ma' t-sok ta' siġra u jkollu id-dajsa lesta. Allura affarijiet huma impossibbli. Jew kieku tajjeb. Jolene Spiteri Colombo, Christabel Caruana, proset tal-ħidma tagħkom ukoll għal dawn il-ħrejjef u sabiħ li tara żgħażagħ li jkomplu jispjegaw mhux biss dak li jsawwar il-kultura tagħna, ma fuq kollox jagħtu sinifikat aħjar għal ħafna mill-letteratura illi kolkemm aħna jew smajnihom jew rajnihom, però żgur li wara llum ħankun nistgħu ngħidu illi fimnihom ukoll. Ħamorru għal telebeħ l-anġulura iċ-ċans illi nirbħu fl-imkien u allura ħalluni x'waħdi.